Irrid inkun l-ispalla ta' Joseph Muscat f'dawk li huma affarijiet tal-Partit Laburista. Kliem il-kandidat għal deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Stefan Zrinzo Azzopardi. Kandidat li l-ħidma tal-Partit Laburista se tkun il-priorità fil-ħidma tiegħu jekk ikun magħżul biex jokkupa din il-kariga. Flaqa mal-ħaddiema u delegati tal-Partit Laburista l-avukat Zrinzo Azzopardi saħaq kif il-partit għandu bżonn iktar attenzjoni biex titkattar il-ħidma sewja li jagħmel dan il-partit fil-gvern. Min ikun qed jokkupa l-kariga tad-deputat mexxej Żied Zrinzo Azzopardi ikun il-persuna li jipprattika outreach biex aktar nies jiġu viċin tal-partit biex dak ikun il-vuċi tagħhom ħalli flimkien mal-gvern jittieħdu l-miżuri meħtieġa biex ħidmet il-gvern tasal fid-djar tan-nies. Jiena nemmen illi d-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit irid ikun dak illi jiffaċilita biex aktar nies jersqu lejn il-partit u jwassal lil partit dejjem aktar għand in-nies. Proċess dak li nsejjaħlu ta' outreach illi nemmen li jrid isir biex immorru nisimgħu lin-nies, nifhmu u nfehmu lin-nies u fuq kollox li naraw illi nagħtu dak l-għajnuniet kollha possibbli u meħtieġa biex dak kollha li jħossuhom li forsi għadhom ma nstemawx biżżejjed jew qed jistennew soluzzjoni, il-partit ikun il-vuċi tagħhom biex naraw li flimkien mal-gvern jittieħdu dak il-miżuri kollha meħtieġa biex verament naraw li din il-ħidma tal-gvern verament tasal għand il-nies. Zrinzo Azzopardi għandu esperjenza ta' 10 snin bħala President tal-Partit Laburista. Esperjenza li tiswa ta' ġid f'kariga daqshekk importanti. Esperjenza li permezz ta' din il-kariga Zrinzo Azzopardi kun jista' jrott lura l-frott ta' ħidmet kull settur tal-partit b'dedikazzjoni assoluta biex il-partit dejjem ikompli jikseb suċċess. Suċċess li jiddependi ħafna minn komunikazzjoni kontinwa bejn dawk kollha li jiffurmaw parti mill-Partit Laburista. Karatteristika li fis-snin li serva bħala President dejjem investa fija. Innota wkoll l-importanza ta' ħidma konġunta fih dan il-partit ta' tħejjijiet għall-elezzjoni ġenerali li ġejja, elezzjoni li se tkun kruċjali biex wieħed jara kemm il-Partit Laburista huwa kapaċi jilħaq lill-individwi.